Wieħed mill-aħħar binjiet li l-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan bnew kienet il-biblioteka. Bini li għadu wieqaf sal-ġurnata tal-lum u li għadu jintuża wkoll għall-istess raġuni kif kien imbena. L-Ordni kien ilu li ħaseb biex ikollu l-arkivji tiegħu miżmuma sew. Kien hemm ukoll il-bżonn li l-kodba jew inkella libreriji sħaħ ta' wħud mill-membri tal-Ordni stess li kienu jispiċċaw għand il-Kavallieri wara l-mewt ta' sidhom kienu dejjem qegħdin jiżdiedu. Minħabba fekk, il-bżonn li jkun hemm bini adattat kien dejjem f'moħħ l-awtoritajiet. Hekk kif daħlu fil-Belt Valletta, bdew jagħmlu użu minn parti mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Iżda din ma kienx verament librerija kif wieħed jistenna li jara. Kien minħabba li l-post ma kienx adekwat u dejjem baqgħu jiżdiedu l-kodba li l-Kavallieri kienu bidlu l-post fejn kienu jerfu l-kodba tagħhom aktar minn darba. Kien fis-seklu 18 li beda jkun hemm xaq ta' dawl. Wara l-mewt tal-Kardinal Porto Carrero, membru tal-Ordni ta' San Ġwan, il-kollezzjoni tiegħu li kienet tammonta għal eluf ta' volumi inxtrat minn kavallier Frageren de Tensan. Dan il-kavallier għamel minn kollox ħalli jgħin biex titwaqqaf biblioteka kif suppost. Il-kodba u l-arkivji issa kienu ttieħdu f'bini ieħor. Bini li sfortunatament m'għadux wieqaf minħabba li nqered bil-gwerra. Dan kien jinsab fi triq Santa Luċija, kantuniera ma' triq ir-Repubblika. Kien fi żmien il-Gran Mastru de Rohan illi ttieħdet id-deċiżjoni li jingħata bidu għall-bini li kellu jintuża speċifikament bħala l-post fejn kienu se jinżammu l-arkivji u l-kollezzjoni ta' kodba. Il-perit kien Stefano Ittar. Ingħata bidu għall-bini ta' biblioteka fl-1785. Sa dan it-tant, Ittar kien laħaq miet. Iżda l-bini xorta tkompla mill-perit Malti Antonio Kakija. Illum għandna biblioteka ta' livell għoli. L-istil arkitettoniku kien differenti minn dak li kienu mdorrija bih il-Kavallieri. L-istil barokk kien kważi spiċċa u issa kien aktar iż-żmien magħruf bħala neoklassiku. Fil-fatt, studjużi tal-iskultura jgħidu li dan huwa taħlita ta' barokk tardif ma' dak neoklassiku. Il-faċċata hija mqasma sew. Hija mibnija fuq żewġ livelli. Iżda il-livell t'isfel huwa fil-fatt arkati li jagħtu għal passaġġ li jgħaddi minn taħt is-sala li hemm fuq. Fl-istess ħin minħabba fekk, is-sala l-kbira li hemm fuq tkabbret, filwaqt li l-ispazju tal-misraħ u tal-inħawi ma naqas xejn. Il-bilanċ arkitettoniku joħloq armonija sabiħa. Il-kolonni li hemm fil-faċċata jidhru qed iżommu il-gallerija miftuħa. Jekk wieħed jagħti ħarsa lejn is-saqaf tal-passaġġ, malar jinduna li t-tiżjien kien differenti ħafna minn dak li wieħed kien imdorri jara qabel. Il-biblioteka tlestiet, iżda kellha tistenna sakemm il-kodba u l-arkivji ikunu trasferiti lejn dan il-bini ġdid, minħabba li laħqu ġew il-Franċiżi. U ftit wara irvellaw il-Maltin kontra l-istess Franċiżi. Biss, fil-bidu tas-seklu 19 l-arkivji u l-kodba ġew trasferiti. U bekk, bini li l-Kavallieri bnewh biex ikun id-depożitarju ta' dawn l-arkivji importanti kif ukoll kien għal kollezzjoni ta' kodba, beda jiffunzjona kif kien maħsub. Dan l-aħħar bini pubbliku li bnew il-Kavallieri għadu wieqaf u għadu jintuża għall-istess għan li kien imbena.